Hello, Sarah Tajba. Jiena Sinti Kirkop waħda bil-koordinaturi tal-LGRM. Illum se nagħmlu diskussjoni fuq lingwa aktar inklussiva. Ħanintroduċi l-ewwel il-membri tal-panel u nispjega ftit għaliex qed nagħmlu din id-diskussjoni. Mela hawnhekk għandna lil Romario Sciberras li gradwa fil-Malti fl-2019 wara li taħarsa lejn il-litteratura Maltija minn perspettiva queer. Tinteressaħ mod speċjali it-tiswir tal-identità permezz tal-lingwa u għall-istudju tal-anime fil-Malti qed juża l-istess qafas, jiġifieri dak queer, biex ħares lejn il-possibbilitajiet tal-lingwaġġ aktar neutrali fil-Malti. Lan tiegħu mhux li joħloq lingwa ġdida u dik naħseb naqblu magħha wkoll fid-diskussjoni li ħanagħmlu llum, imma li l-Malti jsir aktar aċċessibbli għal kulħadd. Fin-nofs għandna lil Fabri li jistudja l-antropoloġija, tikteb il-mużika, il-proża u t-teatru, tipparteċipa f'komunitajiet tal-ITDIY fejn tagħmel diversi prattiċi kollaborattivi li bihom toħloq xogħla. Hija parti minn kollettiva mużikali Karmaġen li ħarġu żewġ albums bejn l-2019 u l-2023 u huwa wkoll parti minn Geġuġija, komunità mibnija madwar il-berrijiet temporanja. U l-aħħar għandna lil Ruth Baldacchino li huma involuti fl-attivismu trans, queer u femminista b'aktar minn 20 sena esperjenza fl-organizzazzjoni tal-komunità, attivismu LGBTQI internazzjonali fl-antropija u tfassil ta' politika u riċerka. Il-ħidma tagħhom dwar id-drittijiet tal-bniedem bdiet mal-LGRM, Malta LGBTIQ Rights Movement. Ruth servew fuq qatt ta' bordijiet inklużi il-Gajurib u il-Gaward u kienu il-co-segretarjat ġenerali tal-Gaward bejn l-2014 u l-2019. Huma il-Viċi President tal-Bord ta' Urgent Action Fund for Women's Human Rights. Għal dawn l-aħħar 8 snin, Ruth mexxew Intersex Human Rights Fund fl-Austria Lesbian Foundation for Justice u appoġġjaw organizzazzjonijiet immexxija minn persuni intersex madwar id-dinja. Qabel dan ħadmu fil-Ministeru għall-Libertajiet Ċivili Malti wara li jirċerkaw u fasslu diversi liġijiet u politika LGBTQI. Kienu huma wkoll li mmexxew liġijiet dwar ħidma sesswali u r-riforma tal-politika f'Malta. Mela, għaliex qed nagħmlu din id-diskussjoni. Din id-diskussjoni naħseb li t-tielet waħda li qed nagħmlu issa fuq il-Malti u l-identitajiet li mhumiex fil-binarju u ħaġa li qed toħroġ ċara anke meta naraw ċertu artikli u intervisti ma' persuni li l-identità tagħhom mhijiex binarju hija li hemm ċertu konfużjoni, toħroġ isa ċertu kummenti u rabja x'isna qed inbidlu l-lingwa x'qed jiġi applikat ċertu approach kif isir fl-Ingliż. Ovvjament it-tarif fuq persuni trans u non-binary għadu pjuttost ġdid komparat ma' persuni li huma LGBT. U xtaqna kemm bħala ġerin flimkien mal-komunità li naraw kif nistgħu nużaw il-Malti kif inhu llum u kif nistgħu nagħmlu u ngħinu l-ħadd ieħor jaraf li l-Malti jista' jkun aktar inklusiv. Qabel ma nibdew naħseb Ruth forsi li kont involuti fil-bidu tal-NGRM tista' taqsina daqsxejn storja kif evolva l-lingwaġġ li jintuża mill-moviment LGBTIQ f'Malti. L-NGRM bdiet fl-2001 u fil-fatt fl-ewwel Pride fl-2004 il-banner famuża li għadna naraw ritratti tagħha tajt Gay Rights equals Human Rights. Ġifieri il-foka anke minn ċertu artikli il-foka tal-NGRM fil-bidu kienet fuq id-drittijiet ta' persuni gay, ġifieri fuq orjentazzjoni sesswali. Kif daħal mbagħad id-drittijiet trans u kif evolva l-lingwaġġ biex jidħol? Grazzi tal-li ġejtu għad diskussjoni importanti wkoll. Irrid ngħid ukoll li
jiena soċjologa, il-background tiegħi huwa soċjoloġija femminista, minix lingwista. Però naraf li l-komplessitajiet tal-lingwa tal-pajjiż, speċjalment mill-lat kolonjalista u postkolonjalista, u kif għadna ma rnexxinniex insibu tarf però importanti li nitkellmu dwar u narfu l-impatt ta' dak il-kolonjaliżmu fuq il-mod kif nużaw il-lingwi sewwa f'Malta wkoll għaliex ovvjament taffettwa kemm jekk aħna LGBTI jew movimenti jew kwalunkwe professjoni li aħna. Importanti li nifhmu wkoll il-kontest li l-MGRN meta l-MGRN bdiet determined ma kien hemm xejn aktar għaddej fit-2001. Kien hemm ovvjament l-għażla li l-isem ikun bl-Ingliż, dik ma kontx parti minnu dik fil-bidunet, ġew Malta Gay Rights Movement. Jiena bdejt mal-MGRN fl-2002. Twili l-tantijiet, sawkoll. Imma dak iż-żmien konna determined group ta' volontira. Maġġor parti tagħna konna jew nispiċċaw l-università jew spiċċajna l-università kien hemm ftit aktar ftit kienu farka akbar. Però qed ngħid ukoll din għax tinfluwenza wkoll kif konna niddiskutu jew x'konna niddiskutu. Il-fatt li kważi kollha kemm aħna kellna livell ta' edukazzjoni terzjarju jew post-terzjarju wkoll. Il-fokus kif qalet Cynthia kien LGB, nisa lesbjani u bisessuali, u ġil omosessuali gay u bisessuali. U again, pers li ma kien hemm kważi qed jiġri xejn dak iż-żmien, literalment konna nippruvaw naraw x'nistgħu nagħmlu. Kellna viżjoni ċara, viżjoni li għal viżjoni tal-MGRN illum, li konna soċjetà ġusta, ugwali, li titrattana b'dirita, b'rispett, dik il-viżjoni hemmhekk għadha, però il-kif kienet iktar diffiċli. Li ġara wkoll li la darba bdejna naħdmu nippruvaw naraw x'se nagħmlu u fuq min. U fuq min qed nitkellmu u l-issues x'inhuma, bdejna wkoll kuntatt ma' organizzazzjonijiet barra minn Malta, organizzazzjonijiet LGBT barra minn Malta, bħal l-EuroPride u l-Europe. Minn hemmhekk bdejna nitgħallmu ħafna wkoll kif infasslu strateġiji u forsi wkoll prioritajiet tal-moviment. Imma mbagħad bdejna nitgħallmu wkoll aktar fuq acronyms oħra li bdew jintużaw. L-Igli u l-Europe dak iż-żmien kienu diġà tużaw LGBT. So, kind of dak li konna immorru aħna l-Igli u l-konferenzi u konna tkun darbet niġu lura Malta u ngħidu okej, aħna nużaw LGB, it-T fejni. U kien ikollna diskussjonijiet sħaħ kif nistgħu ninkludu, kif għandna ninkludu it-T u ħanejt ukoll it-T għal diskussjoni ikbar kienet. Imma mbagħad x'kelma ħanużaw ukoll bil-Malti. Għaw tendenza f'Malta kif nafu sew li jekk ma jkollniex kelma awtomatikament available nużaw bl-Ingliż u konna pjuttost kien opinjoni differenti x'għandna nużaw. Dak iż-żmien anke bħala moviment trans kienet tintuża l-kelma transgender. Il-trans, il-kelma issa ġiet iktar wara. ċanka fuq livell Ewropew globali, xorta transgender kienet tintuża bħala kunċett. Ċinġejna Malta bdejjem nużaw transgender. Kien hemm ftit minna nisqa' għandna nsibu l-kelma bil-Malti, nużaw il-kelma bil-Malti u jistax nibqgħu nużaw LGBT. Lesbian, gay, bi, trans, anke meta nitkellmu bil-Malti. U xinġejna biex niddeċidu transgender, kif għanemlula translation weħilna. Il-parti trans faċli, x-trans hija xejdulu, dak latina, faċli biex titraduċija. Imma xinġejna l-gender
u għaxilna. U kellna ngħidilkom diskussjonijiet, argumenti, disagreements, ġifieri ta' kollox. Għaliex iddiskutejna kan nix nużaw gens, eżempju, li film bil-Malti u Romario forsi jista' jitlaħtem. Taħares li Romario, gens u għadna kif tista' tuża gens aħna nużaw aktar bil-lat ta' klassifikazzjoni u grammatika li nqas aħna konna nifmuh. U transgens, unbat il-ġeneru, u ġeneru l-istess tista' tfisser klassifikazzjoni, naf klassifikazzjoni tal-ispeċi, jew tal-films, ġanr. U għadna ma' ġeneru, transġeneru, u laqat ma' kienet. Inti meta kelma tkun ġdida, ħat istema stramba, sewa. Transġeneru, għet najdilkom, donna ta' fint biex niprovaw nidraw il-kelma u kol transġeneru, bejna nużaw transġeneru. Tidu u kol tiftakru li fil-kuntest ta' Malta u l-Malti, gender equality, li ovvjament konnina nitkellmu dwarha, kienet tiġi tradotta bħala ugwaljanza bejn is-sessi. Sewa? So, aħna meta ġejna biex nagħmlu aħna translation ta' transgender, ma stajniex nużaw l-istess. U dak kien l-argument tagħna li ovvjament sess u ġeneru huma żewġ affarijiet differenti. Ġifieri kienet diskussjoni kienet li l-N mill-MGRN, minn LGBT, għaliex ukoll we challenged anka organizzazzjonijiet ta' dritt tan-nisa wkoll, sewwa li kienu ilhom jaħdmu fuq gender equality, etc. So, minn hemmhekk bdiet l-idea ta' transġeneru. Eventualment il-movement trans anka globalna dejna nużaw aktar trans, so kienet aktar faċli either way. So dik kienet l-istorja, again, u konna challenge għaliex għaluna li għat nivvintaw il-kliem issa, u għat nivvintaw il-sessualitajiet. U ftakru li bil-Malti kienna żewġ kelmi oħra transvestit u transessuali, so dak kienu jeżistu. Però aħna ridna nagħmlu distinzjoni bejn cross-dressing, transvestit, transsexual, so transessuali u transgender li aktar huwa term aktar inklusiv. So those were the early days, trying to figure out literalment kelma li tista' taħdem sewa li tkun ukoll inklusiva tal-esperjenzi trans. Ħaneqa first about I'll get back to other things. Mela, din mistaqsija li Romario, kif nafu fl-Ingliż hemm il-pronom they li jintuża b'mod singolari fil-waqt li l-Malti peress huwa lingwa binarju m'hemmx pronom neutrali għal fis-singolari kif japplikaw dak li qed isir fl-Ingliż jużaw huma. Fil-fatt hawn nies li jużawha u hemmhekk isu fejn jinħoloq il-konfużjoni u l-akkużi li qed inbidlu l-Malti, qed nkissru l-lingwa tagħna. Għaliex il-Malti, pereżempju fejn l-Ingliż fih il-femminil u l-maskilu, dan kif jaffettwa persuni li l-identità mhux binarju, kif nistgħu nużaw il-Malti? Grazzi sa' li ġejtu minn ġdid. Mela, il-mistoqsija għaliex għandu l-maskilu femminil daqsxejn diffiċli biex nitkellem dwar fil-qosor, però il-Malti il-pedament tiegħu huwa semitiku. U bħal numru ta' bħal ħafna mill-lingwi semitiċi il-Malti għandu sistema ta' ġens grammatikali li fil-Malti huwa l-maskilu femminil. Issa, la darba il-pedament grammatikali huwa semitiku fil-Malti żamm dak il-pedament, mbagħad meta għaliex il-Malti s-saqq tiegħu huwa li huwa lingwa ibrida magħmula minn sorsi differenti, minn ejju differenti, ta' Taljan li u l-isqalli li wkoll għandhom is-sistema.
Mbagħad eventwalment ma' Ingliż. Jiġifieri il-mistoqsija għaliex għandu hija s-sistema tal-Malti. Jekk għamlu lejn lingwi differenti u di ħaġa importanti li nifhmu għandna bżonn nagħmlu eżerċizzju ta' insibu da de-essentialization, jiġifieri ir-rappreżentazzjoni tal-ġen, is-sistem fil-lingwa. Bis-sistemi differenti li jeżistu dvarja minn lingwa l-oħra. Ġifieri il-maskil u l-femminil fil-Malti mhumiex del-fatt, jekk inħarsu lejn lingwi differenti hemm sistemi differenti u allura il-rappreżentazzjoni lingwistika tal-ġeneru hija xi ħaġa relattiva li tinbidel minn lingwa l-oħra u allura dak għandu jkun il-punt ta' tlub tagħna. Li dak li drajna bih dil-mentalità ta' binarjetà dak li huwa binarju raġel mara li fil-Malti inserta jikkorrispondi għal maskil femminil mhuwiex b'hekk tinżilħu minn dak il-punt. Issa biex ma ntawwarx wisq kif jaffettwa lill-persuni li ma jidentifikawx fil-dan il-binarju. Ovvjament dan ifisser li la fil-Malti hemm maskil femminil l-għodot disponibbli fil-Malti ma japplikawx. Jiena pereżempju li nidentifika bħala raġel li tina sejjer. Persuna li tidentifika bħala mara ħadd tina sejra. Imma persuna non-binarja nuża bħala umbrella term hawnhekk tajjeb ma tistax ma tħossix komda sakemm ma tażilx mezz partikolari tajt wara fejn naraw il-politika tal-lingwa, ngħidu l-issaġġ politiku bil-lingwa, jiena ħanuża l-maskil għal raġunijiet tiegħi, għall-volja ma lingwistikament ħanuża l-maskil, għall-volja ma nidentifikax fil-binarju jew femminili. Issa, l-Ingliż, nsemmi l-Ingliż kien il-parti mill-mistoqsija tiegħek bnejta fuqu. L-Ingliż għandu sistema kompletament differenti mill-Malti, ġifieri il-differenza fil-rappreżentazzjoni tal-ġeneru fil-fatt teżisti fil-pronomi. Fil-Malti, jekk jiena nuża noħloq pronom, għandi isu cascade, għandi kaskata, għandi pronomi il-mabużin, il-verbi li jaqblu ma' ġens grammatikali li fl-Ingliż ma jeżistix. Ħanati eżempju. Fuqa per eżempju. Jekk jiena noħloq pronomi, ngħidu illum ma' hekk naqblu bejnietna li l-pronomi għandu jkun ewe per eżempju. Sok huwa jew hija noħloq ewe, imma mbagħad x'se nagħmel għal pronomi mamużin u akka, il-konjugazzjoni tal-verb, l-aġġettivi. Minkejja dawn l-isfidi però il-Malti għandu alternattivi mhux nżar fejn għax kellna nkun. Imma għandu ħafna alternattivi diġà u propju naħseb li diskutu aktar tard dawn l-alternattivi li jagħtuna forma ta' tagħmel. Diġà semmejna li għamin juża huma bil-Malti, ġifieri napplikaw dak li tisir fl-Ingliż, għal volja semmejt l-Ingliż l-struttura grammatikali tiegħu kompletament differenti bil-Malti. U hemmhekk fejn jiġi jisaqsu immaġina tuża huma ġi titkellem fil-plural. Għaliex taħsbu li aħna nitkellem bil-Malti japplika juża huma bin jippreferi jitkellem bil-Malti għall-inqas. Dejja min irid jista' jirrispondi. Ħafna drabi speċjalment beda jidentifika barra mill-binarju u l-ewwel exposure tagħhom kienet il-mezzi soċjali jew il-medja l-Ingliż ħajkunu familjari ma' l-użu tad-dejda u għad iġihom aktar naturali li jqirbu għal huma u eċċetera. Li anka
ħatinħass tistindara jina l-issa għadda xie skurtata, xċertu kontesti ma tindara naf min jizar, dożajn ma ċertu nies. U tinfaċli tindara ġifiri għal kull kelma Maltija li ġit minn barra. Għal kelma sikra biex kelma Maltija. Taf kif daw l-affajt kull kelma Roma. Kollox indara, kollox il-Malti u dak li għod nitkellmu għanna. Ġifiri għanna mejda titkellmu id-dek il-nis ħajżawa hija parti mill-lingwa. Imbagħad imma tittoqgħod attent u tħares jew l-inqas ħseb jiena tuża kelma, tuża frażijiet kif faċli biex tuża volja l-huma u fil-filmati kif kienet isemmi Romario tiffuċċaw grammatikament mod differenti. Jekk Kanadien jien sejra ma xanejt barra mill-binarju aħna sejrin, jien sejrin. Il-fruzzjoni grammatika differenti u ma tistax qiegħda b'dak il-mod tista' ċadet it-tindara imma li tawweġ il-regoli tal-grammatika b'dak il-mod iżek forsi kont imbotta naqas żejr. Imma nasbu tajb inqogħdu attenti, speċjalment nħarsu li nies huma barra mill-binarju Malta fil-kuntest kif semmeru fil-koloniali fej irridu naraw li aħna għandna storja queer tagħna lokali u ħafna minn diskors li qed insibu bħalissa globalment huwa bbażat fuq id-diskors ta' queerness li ħareġ mal-Amerika fin-nofs tas-seklu l-ieħor u jibbaża ruħu fuq l-idea tal-modernità tal-punent tal-West. U li bażikament dal-diskors sar globali imma il-networks li tifirxu huma n-networks tal-kolonializmu li imponew dawn il-binari fil-bidu. Kif għen semmi Ruth il-Malti m'hemmx kelma gender l-Ingliż. U dak m'għandniex għalfejn għolni ħajt nsibu kelma gender. Il-fatt li m'hemmx kelma gender il-Malti huwa tina ħafna. Qed turina li l-gender hija xi ħaġa li importanti hemm kien bżonna fil-lingwa tagħna. Il-konċett ta' gender kien hemm konċetti ħafna. Il-konċett ta' sess fejn mara u raġel ma kien riġidu wkoll imma il-konċett ta' gender mhuwiex intrinsikament Malti u ma jeżistix fil-lingwa. U naħseb li għandna bżonn noqogħdu attenti meta nkunu qed nimportaw u nużaw li għall-inqas nistgħu nimportaw, nistgħu nużaw il-kliem. Imma għandna l-opportunità wkoll inħarsu lejn l-istorja tagħna, inħarsu lejn il-bażi tal-queerness tagħna u nħarsu lejn il-prattiċi tal-queerness li marru lura qabel il-kolonializmu u nibbażaw fuqhom mill-flok. Fuq il-prattiċi neoliberali, moderni, homonormativi. Biex inkompli, bażikament ħafna attivizmu sar u kien jinkludi l-Ingliż. Allura isna awtomatikament aħna ħammurru għall-Ingliż. Ukoll xi ħaġa Malta l-Ingliż huwa lingwa uffiċjali, ġifieri ovvjament tiġi naturali l-ħammurru għall-Ingliż. Issa, dita l-huma l-sfida forsi li toplo. Jiena ovvjament m'hemm l-ebda tajjeb u m'hemm ta' ħażin. Daqsxejn kif anke diskutejna kemm il-darba dana mhux se joħorġu xi forma ta' regolamenti, regoli li l-użawhom. Hemm ċerti kuntesti li l-plural huma jaħdem. Per esempio, xi inti bdejt tintroduċi lil Ruth. Konna nafu li titkellem fuq Ruth, ħadem il-plural. Issa jista' jkun li jkun hemm kuntesti oħra fejn joħloq ċerta ambigwità. Issa l-ambigwità ma jfissirx li l-użu tal-plural huwa ħażin. Però kemm jista' jkun l-lingwa nużawha biex nikkomunikaw, ovvjament jista' jkun innaqsuha l-ambigwità. Allura, jekk inħarsu lejn Malti, x'nistgħu nagħmlu? Pereżempju, jekk ħanerġgħu nuża sejjer, sejra sejr.
huma sejrin, per eżempju, jew jekk ħan nitkellem fl-ewwel persuna, naraw nifirxu daqsxejn Malti, naraw x'hemm disponibbli u jekk ngħid jiena sejjer hemm jinsemmu, per eżempju, u hekk m'hemmx għalfejn nuża il-plural. Jiġifieri persuna li tuża il-plural f'ċerti kuntesti tista' tuża l-plural mingħajr ma toħloq ambigwità, imma f'kuntesti oħrajn tista' tevita din l-ambigwità billi tara daqsxejn x'hemm aktar alternattivi u tuża minhom. Seta għandi ħafna għaddej. Fuq l-aspett ta' xinu stramp jew le, naħseb fl-ispirit taħna queer kollox stramp. U familjari mal-idea tal-istramp, anka bil-Malti, dak stramp, xekultant, kien jirreferi u għadat jirreferi u koll għal persuni gay, trans, queer. So, u kif għat l-ewwel anke meta konet niddiskutu 20 seni kif ħan nirreferu għal persuni trans u x'imdejna nużaw il-kelma b'tinħa stramba. Ġifieri kliem ġodda wkoll anke fuq setturi oħra għandna ħafna kliem ġodda aħżmu ftit fuq teknoloġija eżempju, nuża ħafna kliem ġodda sewwa. Ġifieri rrid ikun hemm naqra bilanċ ukoll ta' ma neġrux u nużaw ġast il-kelma bl-Ingliż għaliex dik hija l-ewwel waħda available allura ix-shortcut sewwa u naqdu nużaw il-kelma bl-Ingliż. U naħsbu forsi jekk kienx hemm kelma bil-Malti jew nistgħux nużaw kelma bil-Malti jew nadattaw kliem bil-Malti. Imma mbagħad ikun hemm mumenti u kuntesti fejn ikollna nadattaw kliem bl-Ingliż bit-Taljan ukoll li nagħmlu ħafna bil-Malti wkoll fil-Malti. Però aħna mhux bil-Malti, qed niddiskutu l-Malti ma mistoqsijat jekk kienet għadha nużaw il-plural ukoll, ġifieri aħna l-idea li inti hija marbuta mal-identità tal-ġeneru tagħna, sewwa l-mod kif nesprimu l-ġeneru, il-mod kif inħossu l-ġeneru u kif ngħixu l-ġeneru fis-soċjetà tagħna, ġifieri hemm dak il-lat ukoll, mhux biss grammatiku u tal-lingwa. Allura jkun hemm mumenti fejn tħoss li jkollok bżonn tuża forsi pronami fil-plural għax huwa dak l-eqreb li jista' jirrifletti il-ġeneru tiegħek. U mbagħad il-kuntesti kemm anke Romario semmew il-kuntesti jista' jkun ikun hemm u din nara għandna movimenti mhux Malta biss, hemm madwar id-dinja. Qiegħdu nkunu naħseb narfu kif sens li jekk jiena qiegħda ġo kamra nies li qatt ma semgħu fuq persuni trans jew non-binarji qabel u qiegħda hemm biex nitkellem dwar suġġett mhux relatat, forsi naqsam il-pronomi tiegħi, imma mbagħad jekk dak il-grupp eżempju ikun grupp imħallat fis-sens ta' lingwi, billi jiena għad kena fuq misgendering, so għax għasim staf najx bil-Malti. Li rritnajtu li rridu nkun ftit aktar flessibli fil-sens li jina nsib ruħi f'kuntesti fejn mhux in-nies kollha jitkellmu bl-Ingliż eżempju, jew il-lingwa tal-Ingliż huwa l-ħames lingwa tagħhom. Ġifieri x'inti ġibir biex jużaw il-pronomi, ħajużaw she or he, u daqshekk għaliex tiġi aktar komplikata. Dak il-kuntest jiena f'moħħi ngħid x'inhi l-aktar importanti f'dil kamra hawnhekk ma' dal-grupp ta' nies li iwasslu l-messaġġ u niddiskutu x'għandna niddiskutu jew neħlu fuq il-pronomi. So ġifieri il-kuntesti jew jista' jkun f'Malta stess qegħdin ma' grupp ta' nies li again forsi mmur djar ta' xjuħ biex nitkellem dwar xi ħaġa sewwa. U daw qatt ma semgħu dwar pronomi biex nafin. Xi tkun l-aktar importanti f'dak il-kuntest li naqsam iktar informazzjoni, forsi iktar awareness sewwa għarfien, jew li neħlu fuq il-pronomi. So, hemm dak l ukoll politiku ħajdu hekk, il-lingwa dejjem politika, ma li narfu li xi kultant ikun hemm bżonn ikun aktar ftit aktar flessibbli wkoll mill-lat personali. U kelli xi ħaġa u nsejt.
Li semmejt l-istamberija borda fatta li nejt li kif għawlu Romario gormeċ tajib u ħazir fil-sess li għalija li tkun queer u għadik ħallat u tħawat turi kemm il-kategoriji sistemi u jekk aktar minn ħaltu, aktar minn ħawdu, aktar minn esperimentaw bil-labu u bil-mati vera naċċans li lafu bil-lingwa. Kull persuna tista toħloq il-lingwa tagħha tal-ġeneru u dik tista tkun xaġa vera sabiħa. Kif diġa semmejna minn għandna ġiex lingwi uffiċjali li jisu l-Malti li kif diġa semmejtu hija riżultat tal-kolonializmu. Naraw ukoll li hemm rabta bejn il-klassi soċjali u l-użu tal-lingwa uffiċjali. Taħsbu li dan jidħol anke kif fl-identità tal-ġeneru l-għażma tal-lingwa li jużaw persuni li għandhom identità mhux binarju? Iva. U kif għodġet nsemmi l-ewwel fuq il-identitajiet oħra fuq Maltino. L-avvenimenti ħafna, l-avvenimenti ta' EuroPride per eżempju, la Pride in ġenerali. Jidu bada il-bazz tagħhom komunità ta' nies li tuża ċertu vokabularju, diġà forsi għandha id-diskors available għalija biex tkellem fuq ċertu affarijiet issa. Fl-aħħar 20 sena Malta nbidlet kompletament u issa nies minn Huwa background qed jużaw ħafna aktar termini ġejjin mill-Ingliż termini li importanti biex tispjegaw l-identitajiet tal-kurrent u ħafna aktar nies minn backgrounds varji ta' klassi qegħdin jisiru li jużaw il-labels trans, non-binary, eccetera, eccetera. Imma xorta jibqa' l-fatt li għal ħafna nies anke għommijiet fammissijiet u l-familji tagħhom forsi ma tantx timftija dan diskors li tantx jiftiem. U li jekk tħares lejn il-klassi soċjali mhux biss pożizzjoni ekonomika manka ġifieri mill-labta kapital soċjali u mill-labta l-istereotipi kollu li qiegħdu fuq min jitkellem ċertu lingwi fil-partijiet ta' Malta. Tinnota li ħafna identitajiet li għandna konti nsemmi l-ewwel li huma identitajiet queer bħala mġerra imma li ma jistgħux jidħlu f'dawn il-diskorsi moderni Ingliżi qed jintesew mhux qed jiġu inklużi u forsi ma jixtiequx jiġu inklużi. Speċjalment meta tħares li per esempio jien naf ħafna nies, naf aktar nies kuljum li nemmur nimxi matul ċerti partijiet marħabru nar sawek. Li jisplodu il-ġeneru bil-mod kif jispreżentaw jimxu fit-triq jgħixu l-edda minnhom ma jużaw l-ebda terminu Ingliż jew la trans non-binary xejn u mhumiex la trans ta' non-binary la l-edda minn-daw. Tista' titraduċihom u tispjegahom bħala non-binary bl-Ingliż. Imma huma xi ħaġa huma ħaġa Maltija speċjali differenti u unika. U għandna bżonn inħarsu li dawn l-affarijiet, inħarsu li dawn in-nies. Għax meta ma tużax ċertu kliem, dawn in-nies jistgħu jintegraw fil-komunità tagħhom. Kulħadd jaf x'inhu huma. Imma l-aqwa li ma tgħid xejn. Dik hija problematika wkoll, ġifieri, imma għandhom mod kif jistgħu jintegraw fil-komunità tagħhom bil-mod tagħhom u kulħadd jaf li dal-bniedem raġel li jilbes ta' mara jew jafu li mhuwiex ġast raġel jew jafu li mhix ġast mara jew jafu li hija trans forsi minn għamel operazzjoni. Imma mhix espliċita għax it-termini forsi mhumiex qegħdin hemm u l-fatt li t-termini mhumiex qegħdin hemm iħallu li dawn in-nies jipparteċipaw fil-komunità soċjali fil-ħajja kuljum normali mingħajr wisq omofobja diretta għax imbagħad indirettament ovvjament li ġewwa żgur li jkun hemm ħafna jkun hemm struggle qawwi li wkoll. Jiġri waqt li hemm it-tajjeb bit-termini li issa għandna d-diskors li nistgħu nitkellmu fil-pubbliku fuq dawn l-affarijiet fuq gruppi u komunitajiet li mhumiex daqshekk fluidi tad-diskors li m'għandhomx id-livell ta' edukazzjoni terzjarja eċċetera biex jitkellmu fuq dan id-diskors.
qed nispiċċaw neskluduhom u qed nispiċċaw l-avvenimenti li suppost jiċċelebraw il-kulħadd il-kull min sod il-ġener qed jispiċċaw ma jħarsu xilem. Naħseb li importanti li nieħdu u noqogħdu attenti għad-dinamiċi differenti tal-klassi soċjali tal-klassi. Naqbel perfettament ma li Huwa u anka kmini għalhekk semmejt l-istorja tal-MGRM u minn konna. Sewa u l-aspett li kważi kollha kemm aħna konna jew ħerġi mill-università jew lesti bid-degree. Konna avukati, tobba, għallima, soċjologi, antropologi, ġurnalisti, so dik għalija huwa importanti li narfu l-istorja tagħna bħala moviment u mi konna. Imma wkoll narfu li dak il-grupp żgħar ta' nies kellu impatt mill-mod kif konna nużaw id-lingwa. Anke f'dak il-grupp żgħar ta' nies li kien involut kien hemm differenzi, ġifieri il-mod kif kien hemm il-maġġor parti tagħna nitkellmu bil-Malti f'ħajja ta' kuljum. Ftit jitkellmu bl-Ingliż biss. Sewa dik ukoll f'Malta ovvjament toħloq hemm klassit soċjali marbuta magħha sewwa. U minn fejn ġejjin ukoll, imbagħad mhux biss kif x'nitkellmu, ma kif nitkellmu il-Malti wkoll. U l-assumptions sewwa li jsiru sempliċiment għax inkunu ġejjin minn x'inkien. U rrid norbot ma' l-idea li hemm esperjenzi li maħniex qed nagħmluhom bil-definitions, bil-definizzjonijiet tal-punent sewa kif użajnijom bħala moviment dal-aħħar 20 sena. U ħansemmi intersex hawnhekk, għaliex intersex, again, qed nużaw intersex u bħala persuna li naħdem fuq ma' persuni intersex u id-drittijiet ta' persuni intersex. Kont għamilt argument li għalma kelma bil-Malti li tirreferi għall-esperjenzi intersex, kelma xuxana, so għat tirreferi għal u jew kienet tintuża biex tirreferi għall-esperjenzi ta' ġisem li ma jikkonformax għal-maskili u femminili. Jiena tallimt dik il-kelma minnant il-nannu li għall-istorja, minnant nannu ta' xi ħadd ieħor ma ħażebux li jfissiġġieri. So ġifi jiena tallimta mill-istejjer ta' xjuħ f'ħajti. U bħalna nafu l-Malti ġistejjer huma importanti ħafna. Però dawk ix-xjuħ f'ħajti issa m'għadhomx. Dawk l-istejjer jintilfu u dawk il-kliem jintilfu. U fl-Ukrajna kif nistgħu forsi jisma' veru xuxana nistgħu użaw xuxana morna l-intersex. U għet użaw intersex, mux intersessuali importanti intersex miex sessualita. Ġirit, għonet naqbel ma' li għettajniti, xikultant naġlu biex naqblu kelmu biex naqblu mal-bija tad-dinja tal-ponent. Meta fil-realtà jkollna kelma li probabli tirrifletti esperjenzi ta' nies f'Malta, fl-istorja ta' Malta, sewa. Importanti li narfu, xi kultant kull ma nkunu rriżu li nfittxu li u li niġbru aktar stejjer. Dik hija kruċjali għax hemm ġenerazzjonijiet sħaħ li issa ntilfu. Sewwa u l-istejjer marru magħhom. Importanti li nippruvaw, naħseb li nippruvaw naraw jekk hemm xi esperjenzi li nistgħu ntuhom isem, jkun isem li tirrifletti l-esperjenza ta' ġenwi jew sessualità mal-Malta. So, yeah. Għaliment, zaħir. Interessanti ħafna li semmit Xoxan biex Xoxana persona li esistit verament li l-aħħar ta' s-seklu 19 fil-fatt. U għamnek naraw l-isvilupp tal-lingwa u xfejn. Għanna espressjoni fil-Malti li jekk xi ħadd u fil-ħodu mingħajr ma jagħmel xabu, jgħidu l isek ix-Xoxana. Jiġifieri hemmhekk naraw tipo l-istambużawa, jiġifieri interessanti ħafna. Kumment żgħar fuq il-mistoqsija, Malta huma l-Ministru jekk nħarsu lejn
il-ministra bħala metafora u biex nżid daċxin ma daqbu l-kollebi tijaj. Kull persuna għanda esperienzi differenti nejdu dan intersectionality tipo li jirriżultaw fl-esperienza idiosinkratika unika. Ħanti eżempju. Jista' jkun li persuna li l-lingwa nattiva tagħha hija Malti, tajjeb l-ewwel lingwa li tmur għaliha hija Malti għandha għarfien biżżejjed fuq multipliċità ta' identitajiet ta' ġeneru, imma mbagħad minħabba dawn il-famużi limitazzjonijiet tal-Malti, tajjeb, din l-espressjoni ta' identità ta' ġeneru li ma taqax fil-binarju poġġi għadumra. Bil-kontra jista' jkun persuna li l-ewwel il-lingwa speċi tuża l-ewwel l-Ingliż, jiġri forsi hemm iktar flessibilità in-naħa ta' espressjoni non binarja għandhom dejju jridu għaliex minħabba l-struttura li għandha, hemm istituzzjonijiet familjari reliġjużi il-lista infinita li iwaqfuha kif dew jgħidu sħabi hawnhekk, jiġifieri nħarsu daqsxejn il-ministra u naraw l-individwi u l-esperjenzi differenti tagħhom. Ixtieq nerġa' mmur lura fuq il-Malti, Romario, iżjed kmieni semmejt li diġà hemm xi ċertu kif tistruttura l-frażi, pereżempju jien sejjer tgħid jien semmur. Hemm modijiet oħra kif tista' tuża lingwa Maltija b'mod neutrali? Mela, minix se nagħti lista għax ma nistax tajjeb, imma il-messaġġ tiegħi hawnhekk illum huwa li iva hemm ħafna possibbiltajiet. Jekk naqbdu pereżempju il-nomi ta' li jirriferu għal persuna tajjeb, aħna għandna di mentalità li forsi nisbaljata minħabba t-tagħlim kif ġew primarja, pereżempju, għallima sajjied. Semma ma nistgħux nitfu hemmhekk. Fil-Malti għandna kliem li jirreferi għal persuni li mhuwiex minnu nnifsu speċifikat għal ġens, pereżempju, atleta. Jekk jiena ngħid jien atleta, right? M'hemmx dik il-frażi li qed ngħid raġel, li qed ngħid mara. Jiġifieri jekk jsiru nafu l-Malti daqsxejn aktar, hemm modi differenti li ħajjuna żgur. Jekk jużaw il-passiv, pereżempju, jekk jiena m'iniex ċert, jekk il-persuna li mmexxiet il-laqa, alright, identifikax bħala raġel, mara, l-infinità possibbli, ngħid il-laqa tmexxiet minn. Jiġifieri dawn huma modi differenti kif il-Malti huwa verament aċċessibbli kull ma rridu nagħmlu insiru nafu bih. Mhux filux kummerkaw. Nixtieq naqbel ħafna magħlu għadlu fuq l-istejjer huma repożitorju importanti ta' storja li ma nkitbitx se għan-nies x'inhu tagħmel speċjalment ta' ġenerazzjoni ikbar minna ta' storja li ma nkitbitx mill-irġiel bojgħod u li rridu verament inħarsu bihom biex naraw x'konna minna biex nżid naxxu x'għana sħajbi ġili bejnietna nużaw il-terminu wara raġel biex nirriferu lejn nfusna li jiena onestament vera nħobbu biex ikun il-verżjoni Maltija tal-Bombajn. Min influenzata issa mill-ħsieb tal-punent, ġifieri jiena ammettuha imma jeżisti ta' terminu. U jiena id-dejjed ngħid jien niddentifika bħala ex imma jekk tista' jkun imma raġel tista'. U ħaġa li il-Ministru l-Gedviġija huma part importanti kemm fl-arkitettura Maltija ġifieri bħares it-triq Gedviġija biss, u kemm fil-kultura u kemm fil-ħsieb u kemm fil-mod kif nistgħu nirrelataw suġġiet. U għandna
dan vantaġġ kbir li minna nifissa il-lingwa hija pjuttost fluida vera jekk għad bil-Malta taf tista' tirreferi l-istess ħaġa miljon kelma miljon mod. Il-lingwa hija fluida, torob maċċet fluidi sa ċertu punt, so vera għandna l-possibilità li nilabu u s-sens ta' li din hija logħba importanti għax sennejt nsib qabel li ħaneħlu fuq il-pronomi jkun f'kontest fej jistgħu jkunu issue. Fil-fatt ħafna diskors speċjalment fil-medja jeħel fuq il-pronomi u jinsa li il-problemi tal-ġeneru huma ħafna usa mill-pronomi. Problemi, fis-sens il-problemi li jissi jmorru oltre mill-binarju speta huma ikbar mill-pronomi. Ġifieri naħseb li punt Kellimna ħafna fuq l-element ta' kolonializmu, l-influenza tal-punent, li so nikkorporaw dak li triġi fil-punent fil-politika u dan soċjali Malta. Fil-fatt anke l-progress li għamilna ġara wara ħafna li sar ħafna progress, per eżempju fl-Amerika, partikolarment fl-Amerika u l-Ingilterra u l-bqija tal-Ewropa, u kien hemm anke l-impatt ta' meta dħalna fl-Unjoni Ewropea. U anke l-lingwaġġ li nużaw l-istorja tagħna għabba preżenzi kulturali differenti li kien hawn, inkorporajna ċertu kliem mill-lingwi differenti u anke ċertu kliem li kellu bażi semitiku ġie isu ċertu kliem li issa tintuża kliem romanz minn-flok u ċertu kliem kif diġà semmejtu jintesa kien tilef anki qed jintilfu l-istejjer u kemm importanti. Dan juri biċċar li l-lingwa ta' ċerta rabta mal-politika u s-soċjetà tal-ġurnata u diġà semmejnija. Kif taħsbu li l-lingwa Maltija tkompli tevolvi, kif taħsbu x'tip ta' direzzjoni sejrin? Ġa semmejna li s-sabiħ tal-Malti kemm bħala pajjiż u kemm bħala kultura u lingwa aħna aspettana huwa l-geġuġija, naseb ċentrali għall-identità tagħna. U nibgustak il-barrani meta jgħidu jippruvaw jifhmu x'qed ngħidu u jibdew jafu l-bażi semitiku, ċertu kliem Ingliż, Taljan. X'taħsbu l-lingwa Maltija f'liema direzzjoni sejra u x'influwenza nkomplu ikollna wkoll? Naħseb waħda mill-affarijiet li għana għamlu li nużaw il-Malti aktar kull imkien u niċċelebraw il-mod kif jużaw il-Malti u nilaħu il-lingwa biex nkunu nistgħu ħosna komdi kif nużaw il-lingwa sewa għaliex xorta għadna imwaħlin fis-sibiet kolonjalisti li l-Ingliż huwa aħjar mill-Malti u xi kultant ninsew li aħna Mediterranji u li għandna heritage daqshekk kbir semitiku. Ġifieri naħseb importanti li hemm affarijiet li diġà nafu. Imma mhux qed jieħdu priorità. U nafu li ovvjament id-dominanza tal-Ingliż mhux għax Malta għandna l-Ingliż bħala lingwa oħra uffiċjali, id-dominanza tal-Ingliż hija globali. U rrid ngħid ukoll li daw id-diskussjoni fuq il-lingwi qed issibhom anke f'pajjiżi kbar fejn il-lingwa tal-pajjiż, il-lingwa nattiva, hija aktar użata u iktar dominanti. U xorta għandek diskussjoni anke iktar għall-Italja, diskussjoni sħaħ kif qed jużaw l-Ingliż, il-kliem Ingliż, meta diġà għandhom kliem bit-Taljan. Ġifieri nistgħu ikoll l-importanti li narfu niftakru minn aħna xi kultant. U naħseb anke bħala storja ovvjament aħna li dħalna fl-Unjoni Ewropea kellna impatt enormi in terms ta' aċċess għal movimenti Ewropej, l-istituzzjonijiet sewwa li għenuna wkoll biex immexxu l-istrateġiji tagħna biex biddilna l-liġijiet. Però nemmen ukoll li waqt li għenuna ħafna insejna parti minn aħna wkoll. L-idea li aħna Ewropej imma nsejna li aħna Mediterranji, eżempju. U dik hija marbuta mal-lingwa wkoll.
Għanna, u din hija aspett mhux ta' LGBT u ġeneri u sessualità, hija mod kif il-Malti mhuwiex qed jintuża kullimkien jew ħafna minnet nispiċċaw mhux komdi nitkellmu bil-Malti għaliex anke l-fatt li meta morru l-università, l-iskola kollha. L-iskola, l-università kollox bl-Ingliż, ara anke l-mod kif nitkellmu b'mod professjonali tekniku, nitkellmu bl-Ingliż. U għara xiniġu biex nitkellmu bil-Malti insuwa diffiċli wkoll. So, hemm ħafna x'jista' jsir. Naħseb importanti wkoll li anke bħala moviment komunitajiet LGBT naħdmu ma' lingwisti wkoll, naħdmu ma' lingwisti tal-Malti biex inkomplu nibnu l-Malti flimkien sewa, u anke jekk għandna l-istejl, jekk għandna esperjenzi, u jekk hemm bżonn nivventaw kelma, nivventaw flimkien ukoll bħala komunità, ma anke bħala soċjetà wkoll. Għaneqa. Naħseb, se niżgħu fajt fuq kif nara li inbidel. Issa qed nara li qed insiru aktar konċi ta' dawn l-affarijiet, qed nitkellmu aktar fuqhom, u qed nara moviment pożittiv ħafna, speċjalment meta jiġi għal gruppi u organizzazzjonijiet li tippromuovu ħafna aktar il-Malti bħala għodda ta' teorija, bħala għodda ta' komunikazzjoni aktar livell professjonali u tekniku wkoll. U qed jagħmlu ħafna xogħol jiġifieri f'komunitajiet akkademiċi eċetera. Nixtieq insemmi l-ġurnala konfuża li beda aktar f'bidu dis-sena u qed jippubblika ħafna xogħol li wara li titraduċu t-teorija bil-Malti u jikkritika u jikkummentaw fuq it-teorija bil-Malti. U issa li ċertu teoriji oriġinali bil-Ingliż u bil-Franċiż li jien qed issik insibu naturali li nitkellem fuqhom bil-Malti għax xaqgħu traduċihom. Ġifieri naħseb l-importanza li nittraduċi bil-Malti għaw xogħlijiet ta' teorija eċetera hija importanti ħafna dik l-ewwel ħaġa li għandhom bżonn nittraduċu għal-Malti. U t-tieni ħaġa li nitkellmu ħafna fuq il-lingwa inklussiva u l-dwar tkun inkluż, eccetera. U nixtieq ngħid li meta tiġi għall-soċjetà, għall-komunità, jien nixtieq jiġi inkluż fil-komunità, nixtieq ikun hemm komunità li tħaddalni u nista' nsejħilha il-komunità tiegħi. Imma meta tiġi għas-soċjetà ibbażata fuq il-liġijiet tal-istat li huwa bbażat fuq l-istat Ingliż kolonjali, il-liġijiet kollha ġejjin minn hemm u il-mentalità kollha tinbena minn hemm. Jien ma nixtieqx niġi inkluż fis-soċjetà ċivili li dejjem tkun ibbażata fuq l-eterosessualità bħala ideoloġija u fuq l-idea ta' l-Ewropa hija u l-komplement diżastru. Ma nixtieqx nkun parteċipanti mis-soċjetà, ma nixtieqx niġi inkluż fiha, jien nixtieq niġi inkluż fil-komunità ma' sħabi, mal-raħal, għax dawk huma ċentri fejn il-ħajja u fejn il-lingwa tintlab u fejn nistgħu nħarsu aktar quddiem. Minflok inħarsu lejn il-policies, l-istat, eċetera, huma importanti, ġifieri huma importanti li jseħħu dawn l-affarijiet, imma għandhom bżonn inħarsu l-barra il-ħajja fit-triq, lejn dinamiċi networks ta' nies u naraw x'qed nagħmlu. Kommentar li komplini fuq għan qabli, ovvjament l-arfin eżistiet u ovvjament jina kura ħafna li nitkellmu fuq il-lingwa tagħna minn dan l-aspett, però ma nistgħux ninjoraw it-tessut, il-framework li jagħmilna dak li aħna. Aħna bl-iswed fuq l-abjad suppost aħna bil-lingwi. Tajjeb, jiġifieri naħseb l-ewwel ħaġa li għandna nifhmu bħala kelliema qabel kollox din il-ħaġa, jina kull meta nitkellem fuq il-lingwa, nipprova kemm jista' jkun enfasizzati li ejja niġġieldu di mentalità ta' superjorità. Ejja impoġġu l-Malti u l-Ingliż bil-qiegħda fejn xulxin, faċċata ta' xulxin, inqabbluhom flimkien għax huwa bekk li l-Malti nistgħu napprezzaw aktar għaliex huwa kompletament differenti. Sfortunatament nemmen
li għamalt għanna di lasla ta' easy way out. ħafna jgħallim, ħafna studenti, imma bl-Inglis effekt biex nagħmel. Għandek żewġ modi kif tagħmel dan il-qas, waħda bil-Malti, waħda bl-Ingliż. Qabbilhom flimkien ixtar dak li qed tgħid bl-Ingliż huwa bħal dak li qed tgħid bil-Malti, naħseb dan flimkien ma li qalu Ruth u Huwa. Forsi nibdew n-socials. Grazzi tal-li ġiltu għad diskussjoni, grazzi li Ruth u Romario tal-li f'parteċipaw u tamna idea interessanti ħafna u ħarġu anki aspetti differenti tal-Malti u l-agrikoltura tagħna sabiex xaħna u konċina mbija ta' mbija. Ma hija vera l-edukazzjoni hija tagħmel ħafna differenza kbira anki l-aspett politiku, l-aspett soċjali ta' kif mużaw il-Malti u l-Ingliż ħalli impatt ikbar. Grazzi tal-li ġejtu għal din il-diskussjoni u nsamma l-għajwek. Grazzi.